Ilu aktar minn 50 sena fil-medja u matulhom ma waqaf qatt minn fuq it-televiżjoni u r-radju fejn il-ħin kollu imitt ideh fil-kċina blan li joħroġ kull xorta ta' platti biex jgħallem xi riċetta ġdida. Anton Bidugal li huwa wieħed mill-aktar chefs popolari fuq it-televiżjoni, tant li ilu għaddej b'dan ix-xogħol li anke ħareġ xi kotba. Anton qal li l-passjoni lejn il-kċina ġiet mingħand nantu li kellha dedikazzjoni kbira għat-tisir u kien joqgħod isegwiha b'reqqa issa jar għalih u għal 5 ħutu subien. Ma dan l-istazzjon Anton Bidugal spjega li hu ppubblika 55 ktieb ta' tisir b'lingwi differenti. Jiena l-ewwel ktibtu madwar 50 sena ilu. Kont qed nara li kien hemm nuqqas kbir ta' talim ta' tisir, nispjegalek pereżempju t-tiġiġa konna nsajru kulħadd brodu mbagħad il-forn, mbagħad meta tħallna aħna bdejna ngħidulhom kif isajruha differenti. Anton kun ukoll ix-xef responsabbli minn diversi promozzjonijiet tal-ikel Malti f'Londra, f'Pariġi, fl-Italja u fl-Afrika ta' fuq. Fl-1977 Bidugal kien responsabbli mill-kors tal-ħut waqt konferenza organizzata mill-pajjiżi tal-Commonwealth fġieħ ir-Reġina Elizabeth II, filwaqt li fl-2014 huwa kien responsabbli minn ikla fġieħ il-Prinċep William. Huwa kien ukoll ix-xef fil-Palazz ta' San Anton waqt il-presidenza ta' Anton Buttigieg. Gourmet kien jagħmel il-famuża torta tat-tin li kienu jġibu t-tin minn Għawdex imqaddet u kien jagħmel torta tajba immens. Barra milli kien iħobb jiekol, kien iħobb jitkellem fuq l-ikel u kien jgħidli u għadni ngħidha jinsallum biex inti tħobb l-ikel titduqu, tisimgħu, tittaraħ u tittaqraħ. U bekk issir tħobb l-ikel. Anton Bidugal kien ukoll l-ewwel xef fuq dan l-istazzjon fejn vuċi kajmana u b'diskors li jinftiem minn kulħadd kien jipprepara riċetti ġodda. Fit-tard niġi nirrikordjalu ġimgħa riċettu. Meta kont ikun sensi fejn nagħmilhom 10 riċetti u filgħodu kienet toħroġ riċetta filgħodu. Qasira, mhux kbira, jew ħsieb fuq l-ikel x'għandna nagħmlu, x'iridu nixtru, x'inhu abbundanti dak iż-żminijiet u biex nużawha.